Il-kumpanija Lufthansa Technik iffirmat ftehim mal-Malta Industrial Parks biex tespandi l-operat tagħha f'Malta b'investiment ta' 25 miljun euro. Dan l-investiment mistenni joħloq 90 impjieg ġdid ta' kwalità fis-settur tal-avjazzjoni. Ħabbar dan il-Ministru għall-Ekonomija u l-Investiment Chris Cardona fil-Parlament li ddeskrivih bħala sinjal ta' fiduċja fil-politika ekonomika tal-Gvern u l-kapaċitajiet tal-ħaddiema Maltin. Il-ftehim ġie firmat l-4 mill-kap eżekuttiv tal-kumpanija Lufthansa Technik Malta Markus Mochenbacher, mill-kap eżekuttiv tal-Malta Enterprise Kert Farrugia u dak tal-Malta Industrial Parks Karl Azzopardi. Dan huwa investiment li kien approvat mill-Malta Enterprise xi xhur ilu, il-bieraħ mal-Malta Industrial Parks iffirmajna il-kuntratt mal-Lufthansa illi permezz tiegħu ser jespandu l-operat tagħhom f'Malta, ser jinvestu kif qed inti 25 miljun euro fil-waqt li l-Malta Industrial Parks minn dan in-negozju ħajdaħħal 47 miljun euro matul is-snin tal-attività. Permezz ta' dan l-investiment, il-kumpanija tal-linja tal-ajru Ġermaniża se tkun tista' tibgħat Malta aktar ajruplani għat-tiswija fil-hangars tagħha u tkun il-bażi għal manutenzjoni tal-flotta l-ġdida tal-ajruplani l-Airbus A350. L-investiment li fost oħrajn jinkludi l-bini ta' hangar ġdid biswid dak li għandha fil-Park tal-Ovjazzjoni f'Ħalluqa se jsir fuq medda ta' 21,000 metru kwadru ta' art li fiha jistgħu jissewwew ajruplani żgħar u kbar fl-istess ħin. One News tkellem mal-kap eżekuttiv tal-Malta Industrial Parks Karl Azzopardi fejn stqar li din l-espansjoni ma waqgħetx mis-sema iżda saret sforz ħidma sfiqa li ħadet bosta xhur ta' negozjati u involvit diversi entitajiet. L-avjazzjoni kif nafu hija tevolvi, hemm potenzjal u jiffittja perfettament fuq fiż-zoning plan li għadna kif qed noperaw bħalissa. Ġifieri zoning plan li huwa antiċipat ta' ċertu tkabbir, allura qed naraw reclustering kif suppost biex inżidu l-effiċjenzi madwar id-dawra tal-airport. Fil-Parlament Dr. Cardona ħabbar ukoll li fl-aħħar xhur il-Malta Enterprise approvat 26 proġett relatati mas-settur tal-kannabis mediċinali b'investiment ġdid ta' aktar minn 150 miljun euro. Dan fil-waqt li fl-istess perjodu ġew approvati 54 proġett minn intraprendituri lokali b'investiment ta' 32 miljun euro. Għallib kollox dawn il-proġetti ser joħolqu kważi 1500 impjieg ġdid ta' kwalità f'pajjiżna. Il-Malta Enterprise approvat ukoll 11 il-proġett fost oħrajn mill-kumpaniji Nuvil u Microsoft sabiex bekk issa ċ-ċentru innovattiv Fawdex jinsab fi stadju avvanzat. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.